5 persuni kienu involuti f'inċident ta' traffiku f'Ħal Tarxien b'4 persuni kellhom jittieħdu l-isptar għal kura peress li weġġaw fl-inċident. L-inċident seħħ it-tnejn filgħaxija l-ħabta tad-9 fi triq Sana Nard. B'kollox kienu involuti 3 karozzi. Opel Tigra misjuqa minn żagħżugħ ta' 20 sena minn Ħażabbar li fiha kien hemm ukoll tfajla ta' 16-il sena mill-Bulgarija, Honda Civic misjuqa minn żagħżugħ ta' 21 sena miż-Żurrieq u Hyundai i10 misjuqa minn raġel ta' 64 sena minn Ħal Tarxien u li fiha kien hemm ukoll mara ta' 61 sena. Filwaqt li żagħżugħ li kien fil-Honda Civic ma kellux għalfejn jittieħed l-isptar, il-persuni kollha li kienu fl-Opel u fil-Hyundai kellhom jittieħdu l-isptar Mater Dei għal kura. Aktar tard irriżulta li s-sewwieqa taż-żewġ karozzi kienu jinsabu f'kundizzjoni ħafifa filwaqt li l-passiġġieri ta' magħhom, jiġifieri l-Bulgara u l-anzjana, kienu qed isofru minn ġrieħi ta' natura gravi. Il-Pulizija qalet fi stqarrija li l-investigazzjonijiet tagħha dwar dan l-inċident għadhom għaddejjin.